Rachel, il-Malti jgħid għati jekk tiflaħ qabel jatuk. Int kemm tiflaħ taqla? Rachel, biex it-tella nkwatru għandek bżonn martell u musmar wieħed. Inti, kemm il-martell għandek bżonn biex isamruk waħda sew? Mistoqsija li miss, please. Rachel, tul ħajtek kellek ħafna kuluri differenti ta' xar. Jaqgħu qed titħajjar tapplika tkun barniera l-ġdida tal-LGBTIQ community? Għadek ma rispondejċ, mistoqsija waħda biex nkunu ċar. I'm just a bit speechless, to be very honest. Rachel, Yes. ħafna nies li għandhom tattoos ma' wiċċhom jisibuha diffiċli ħafna biex jisibu xogħol. Fil-każ tiegħek, kemm issiba diffiċli tkun persuna interessanti? Wow. Rachel, Yes. wara session gym u logħba futbol jiena prattikament ikolli rieħa ta' ħara. Inti ikollok rieħa ta' nazzjonalista tinten bħal missierek. Missierek ħajoqtolna ver wara dal-podcast, ostja.